Aktar minn xahar u nofs wara li waqt laqa f'Londra kien ħabbar li l-Gvern kien se jiftaħ inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, il-Ministru tal-Affarijiet Barranin Carmelo Abela naqas milli jagħti ħiel dwar meta din l-inkjesta pubblika se tibda. Mistoqsi minn Net News, Carmelo Abela qal li għaddejjin konsultazzjonijiet mal-Kunsill tal-Ewropa. L-inkjesta pubblika bl-ebda mod ma tkun qed tippreġudika il-proċeduri kriminali li jittieħdu fil-qorti. Hemm xi ħil ta' meta ħassir, Ministru, meta tibda? La hemm il-konsultazzjoni ta' dejjem mal-Kunsill tal-Ewropa jiddependi fuq il-konsultazzjonijiet li jkunu għaddejjin mal-istess Kunsill tal-Ewropa. Inti għamilt referenza għal rapport li sar fih dan il-Kunsill tal-Ewropa, allura rajt li hemm dal-konsultazzjonijiet. Once il-konsultazzjonijiet ikunu mitmuma, naturalment ikun jista' wieħed jagħti aktar dettalji. Dan meta r-rapport tal-Kunsill tal-Ewropa u anki l-istess Ministru kienu qalu li l-inkjesta trid tiftaħ fi żmien 3 xhur. Iżda mistoqsi jekk dan iż-żmien hux se jinżamm, il-Ministru naqas milli jwieġeb. Kif jisemma l-perjodu ta' 3 xhur? Se jsir f'dawn 3 xhur jew le? Il-perjodu ta' 3 xhur jissemma fir-rapport innifsu tal-Kunsill tal-Ewropa. Il-fatt li għaddejjin konsultazzjonijiet mal-Kunsill tal-Ewropa jfisser li dawn konsultazzjonijiet iridu jsiru u jintemmu biex imbagħad ikun wieħed jista' jimxi l quddiem wara li jintemmu dawn konsultazzjonijiet. U mistoqsi jaħsibx li din l-inkjesta pubblika hi urġenti, Carmelo Abela għad l-importanza hi fuq l-investigazzjoni kriminali. L-iktar ħaġa importanti huwa li wieħed jara min għamel dan l-att faħxi f'dan il-qtil. U allura l-aspett kif jiġri f'kull każ ieħor huwa l-aspett kriminali l-ewwel qabel kollox, u l-fatt li hemm din ir-rieda li nibqgħu għaddejjin f'dawn l-investigazzjonijiet, però kif qed diġà hemm diġà komunikazzjoni mal-Kunsill tal-Ewropa juri l-Gvern u l-investigazzjonijiet żgur li m'hemmx tnikkir fihom. Il-ġurnalista Daphne Caruana Galizia nqatlet f'karozza bomba fis-16 ta' Ottubru ta' sentejn ilu. Bħalissa hemm 3 persuni li għaddejjin minn proċeduri kriminali brabta ma' dan l-assassinju. Iżda sissa qatt m'hemmx ħiel dwar min ordna li Daphne Caruana Galizia tinqatel. Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija ilu għal dawn l-aħħar xhur jisħaq dwar il-ħtieġa ta' inkjesta pubblika dwar jekk il-qtil setax jiġi evitat u jekk l-investigazzjoni saritx kif suppost. Kważi xarejn ilu f'rapport ieħor li taħassla lill-Gvern dwar l-istat tas-salta ta' dritt f'Malta, l-Assembleja Parlamentari tal-Kunsill tal-Ewropa wkoll sejħet għal inkjesta pubblika. Iżda hekk kif iż-żmien għaddej sew il-Ministri tal-Gvern qed jibqgħu jaħarbu milli jagħtu ħjien dwar meta se tiftaħ din l-inkjesta. Wara li aktar kmieni din il-ġimgħa l-Ministru tal-Intern Michael Farrugia ħarab milli jwieġeb, issa anki l-Ministru tal-Affarijiet Barranin Carmelo Abela naqas milli jagħti ħiel ta' meta l-inkjesta pubblika dwar dan l-assassinju se tibda.